Jekk il-Gvern Malti jrid verament jagħti sinjal ta' maturità politika u ta' għaqda nazzjonali, fil-ġimgħat li ġejjin se jkollu l-aqwa opportunità biex jagħmel dan. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'intervista fuq Net FM fejn appella lil Joseph Muscat biex l-għażla tal-Presidenza li jmiss ma tkunx waħda politika. U qal li dan huwa ċans sabiex il-Prim Ministru verament iġib l-interess ta' pajjiżna l-ewwel u qabel kollox. Kien Gvern Nazzjonalista illi kien għall-ewwel darba b'kuraġġ għamel għażla li kienet ġejja mill-kamp oppost meta kien ħatar il-Ġorġa Bela. Dan il-Gvern kapaċi jagħmel dik l-għażla illum fejn hemm iktar minn qatt qabel bżonna. Mhux sempliċement biex jagħti il-messaġġ tal-unità fil-pajjiż, imma biex jagħti messaġġ illi rridu nibdew nagħmlu l-affarijiet sew illi qed nagħtu każ. Rapporti bħal dawn huma serjissimi illi wkoll il-funzjoni tal-President innifsu taf bir-riformi li ħajsiru tissaħħaħ, allura tkun iktar prominenti u allura hija opportunità tad-deb illi Joe Muscat m'għandux jekk verament iħobb il-pajjiżna m'għandux itlifha. Adrian Delija tkellem ukoll dwar ir-rapport tal-Venice Commission li mistenni jkun ippubblikat fil-jiem li ġejjin u li dwaru diġà ħarġet stqarrija mill-istess kummissjoni li tikkundanna lill-Gvern Laburista. Fl-istqarrija l-Venice Commission tagħmel elenku sħiħ ta' naqqasijiet fis-sistema politika Maltija fejn fost l-oħrajn tiddeskrivi lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru bħala ċentru ta' poter assolut f'pajjiżna u li l-Avukat Ġenerali jeħtieġ tibdil. U qal li Joseph Muscat bil-ħatrit li jagħmel bħall-Kummissarju tal-Pulizija, il-Ministri u persuni oħra fl-uffiċċju tiegħu u f'karigi oħra qed jaraf jgħaddi minn loopholes biex ikun jista' juża l-awtoritajiet b'vantaġġ għalih. U meta inti tqabbel allura dak illi l-liġi tagħna, l-Kostituzzjoni tagħna, illum u l-metodi li qed nużaw illum b'dawn il-persuni, allura qed joħorġu iktar fid-der il-problemi li għandna, il-loopholes li għandna, illi forsi qabel kienu hemm, imma qabel l-Avukat Ġenerali kien l-istess persuna. L-istess persuna, l-istess individu. Iġra kien ħażin qabel, jew kien tajjeb qabel u ġi ħażin issa jew ġi tajjeb issa, kien l-istess persuna ma qabel kien jitħalla fil-libertà li jagħmel xogħlu. Ollhom le, dik id-differenza. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-każ ta' Neville Gafa u l-viżas mediċi. Waqt li kundanna kull teddid li jsir fuq kull min ikollu l-kuraġġ li jitkellem, wieħed li l-Partit Nazzjonalista se jkun dejjem hemm biex jiddefendi dritt tal-persuni li jridu jitkellmu. U għal dan preferenza għat-teddid li rċieva fuq ħajtu Ivan Grekmintov meta kixef fid-dettalji kollha ta' żjara li għamel fil-Libja Gafa. Ftit sigħat biss wara li l-Maġistrat Francesco De Pasquale talab li jisma' x-xhieda tal-Libjan involuti fil-każ. Adrian Delija qal li dan il-każ kompla jikxef il-qasma fil-Gvern, hekk kif il-Viċi Prim Ministru Chris Fern keċċa minnu fih lil Gafa mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi fil-waqt li sigħat wara Muscat ħareġ jiddefendi l-istess Gafa u jgħid li qed jagħmel xogħol tajjeb. Adrian Delija qal li hemm numru ta' persuni li Joseph Muscat qed ikollu jibqa' jiddefendi akkosta kollox u sejħilhom bħala untouchables. Għandna gvern li evidentement issa huwa maqsum. Għandna gvern li hemm parti minnu li trid illi meta jkun hemm affarijiet serji, allegazzjonijiet serji, tittieħed ċertu azzjoni, imma għandna l-Prim Ministru li huwa maħkum minn deċiżjonijiet li għamelu stess jew għamlulu fil-passat riċenti. Dawn huma il-ftit protetti, the untouchables. Issa jew il-Prim Ministru qed jiddefendi lilhom, jew huma qed jorbtu idejn il-Prim Ministru. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar Brexit u qal li minkejja li l-Gvern qed jgħid li qed iħejja dan il-proċess, qed jonqos għal kollox milli jispjega x'qed jiġri sabiex persuni Maltin li għandhom rabtiet kummerċjali jew rabtiet oħrajn mar-Renju Unit ikunu preparati għal li ġej. U temm jgħid li din l-inċertezza tista' tissarraf f'telf ta' ħafna flus u opportunitajiet għal ħafna nies.